Sal-ħamis, il-Prim Ministru Joseph Muscat dejjem qal li l-proġett tal-Power Station il-ġdida se jkun lest sa Marzu li ġej. Madankollu, mistoqsi mill-ġurnalisti jekk dan il-proġett hux se jkun lest sa Marzu li ġej kif imwiet, Joseph Muscat ma weġibx. Il-pjan tagħna ma jiddependix esklusivament fuq li l-Power Station tibda f'Marzu li ġej, imma jiddependi fuq il-pjan kollu, il-pjan huwa konkluż u nista' nikkonferma l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma ħajorħsu f'Marzu li ġej. Kemm qabel l-elezzjoni kif ukoll wara, Joseph Muscat dejjem sostna li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma negozji se jorħsu bis-saħħa ta' dan il-proġett, madankollu illum għal mod ieħor. Mhijiex ammissjoni ta' xejn hija anzi konferma li ħajorħsu l-kontijiet. Huwa fatt magħruf li jekk il-proġett tal-Power Station ma jitlestix fil-ħin, Muscat se jkollu diffikultà biex iwettaq it-tieni parti tal-weda elettorali, dik li jraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma l-industrija u l-intrapriżi f'Marzu li ġej. Hawnhekk tqum il-mistoqsija kif u bliema mod Muscat se jkun qed iraħħas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma f'Marzu li ġej. Dwar dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li Joseph Muscat għandu jżomm mal-weda li jagħmel qabel l-elezzjoni ġenerali dik li jlesti l-Power Station il-ġdida sa Marzu li ġej sabiex ikun jista' jiffinanzja ir-roħs tal-kontijiet tad-dawl kif imwiet. Għal diversi drabi permezz ta' konferenzi tal-aħbarijiet, stqarrijiet u programmi televiżivi, Joseph Muscat kien għamilha ċara li l-bini tal-Power Station li titħaddem bil-gass se tkun lesta sa Marzu 2015 u li l-Power Station il-ġdida hija meħtieġa sabiex jorħsu l-kontijiet tad-dawl. Tantu hekk li kull darba li l-Partit Nazzjonalista esprima riserva dwar il-ħtieġa ta' Power Station ġdida, Joseph Muscat kompla jinsisti li l-Power Station il-ġdida kienet neċessarja biex jorħsu l-kontijiet. F'Lulju ta' din is-sena artiklu fil-Gazzetta Internazzjonali Tradewinds intqal li s-servizz tat-tanker tal-ħażna tal-gass f'Marsa Xlokk se jimxi lura mid-data stabbilita ta' Marzu li ġej għal bejn Settembru tas-sena d-dieħla u saħansitra sa Marzu 2016.